Wara twissija tal-Kummissjoni Ewropea, l-Gvern ta' Lorenz Gonzi kien kostrett iħabbar reviżjoni fil-Budget li ġie ppreżentat f'Novembru li għadda. Jirriżulta li l-Kummissjoni ma aċċettax il-figuri tal-Budget kif ġew ippreżentati mill-Gvern għaliex il-Budget kien ibbażat fuq figuri mhux realistiċi. Fis-sqarrija l-Gvern qal li se jkun qed inaqqas in-nefqa tiegħu b'0.59% tal-prodott gross domestiku. Dan ifisser li l-Gvern se jkun qed inaqqas in-nefqa tiegħu b'madwar 40 miljun euro. Il-Gvern iżda naqas milli jgħid b'mod speċifiku kif u minn fejn se jkun qed inaqqas l-ispisa tiegħu. Għalbiss li mhux se jkun qiegħed inaqqas in-nefqa kapitali. Madankollu kull sena l-Gvern dejjem nefaq ħafna inqas fuq in-nefqa kapitali milli jkun wieħed. Tkellimna mal-ekonomista u l-Ewroparlamentari Edward Cicluna dwar se jfisser dan għall-Gvern. L-40 miljun euro għal din is-sena minn fejn jaqtaħom tajlu beħet ieħor li jridu jkunu mis-settur pubbliku. Ġifieri jrid ikollu settur iktar baxx b'xi 400 impjieg beħet ieħor qed nikkalkolhom jiena. Irrid jaqta' xi 400,000 siegħa overtime u mbagħad għandu xi 24 miljun fuq l-entitajiet u programmi tiegħu. Ġifieri dawn se jaqtaw fil-laħam il-ħaj għaliex 40 miljun huma somma konsiderevoli għall-Budget tal-Gvern. Id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea tikkontrasta ħafna ma' dak li kien iddikjara l-Prim Ministru Lorenz Gonzi f'Novembru li għadda wara l-preżentazzjoni tal-Budget għal dis-sena meta kien qal li jinsab konvint li l-Budget kien se jkun aċċettat mill-Kummissjoni Ewropea. Inti konventi li dal-pjan meta ħajmur quddiem il-Kummissjoni Ewropea se jkun pjan konvinċenti biżżejjed biex taċċettaħ? Jiena konvint. Mhux esklus li f'Marzu li ġej toħroġ twissija oħra mill-Kummissjoni Ewropea għaliex s'issa għadha mhix konxja li l-Gvern mar żmerġ ukoll fuq il-mira tad-dejn għas-sena 2011.